Inwiet li se nkompli nieħu deċiżjonijiet għall-futur ta' pajjiżna. Hekk beda d-diskors tiegħu fl-ewwel attività politika bħala Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela quddiem folla numeruża li tagħtu merħba mill-isbaħ f'Bormla. Fit-tmiem il-ġimgħa li fiha ħatmun tal-pajjiż, Dr. Abela qal li reġgħet bdiet tirrenja l-istabbiltà frott deċiżjonijiet li mhux dejjem kienu faċli. Ħadna deċiżjonijiet ibsin, mela ma ħadniex deċiżjonijiet ibsin, ma kellna l-kuraġġ li noħduhom. U jiena wett u se nkompli wiegħed u se nkompli wettaq deċiżjonijiet li ivu mibsin imma jekk huma meħtieġa se jittieħdu. Bi kburija tkellem dwar il-ħatra tal-kabinett il-ġdid, għażla xejn faċli hekk kif il-grupp parlamentari kollu huwa moni b'talenti li jistgħu imexxu l-qudiem lill-pajjiż. Il-Prim Ministru stqar kif ix-xhur u snin li ġejjin huwa ser ikun qed juża t-talent ta' kull individwu li jagħmel parti mill-grupp parlamentari. Dr. Abela tkellem ukoll dwar il-prijorità tiegħu sabiex jassigura li f'pajjiżna tirrenja l-governanza tajba. L-ewwel deċiżjoni tal-kabinett kienet illi naħtru grupp, kumitat fih dan l-istess kabinett, ġifieri magħmul minn membri tal-istess kabinett, li se nkunu qed nidentifikaw u nresqu l-qudiem malajr proposti li jkomplu jsaħħu l-governanza tajba. Il-Prim Ministru Abela tkellem ukoll dwar il-metodu tal-ħatra tal-Kummissarju l-ġdid tal-Pulizija u xejjen kull dubju dwar intħil fid-deċiżjoni li għandu jieħu l-Gvern. Aħna ma nħallux li l-ħadd ieħor jiddetta x'nagħmlu aħna. Aħna l-Gvern. Aħna l-Gvern. U xogħolna u li mmexxu lill-pajjiż u se mmexxu lill-pajjiż. Aħna l-Gvern u d-deċiżjonijiet neħduhom aħna. Dwar is-setturi tal-ambjent u l-ippjanar, il-mexxej Laburista qal li spiċċa żmien li l-ambjent jibqa' jkun il-ħaruf tas-sagrifiċċju għal benefiċċju tal-iżvilupp. Li mhux nibnu bissu ngħidu llum u mbagħad naraw għada, le, dik mhix mentalità li għalina jaċċettabbli. Aħna rridu naraw illum, aħna rridu naraw il-ġimgħa d-dieħla, irridu naraw ix-xahar id-dieħel u rridu naraw 20 ta' snin oħra wkoll. Għat-tfal tagħna xwirt se jkollhom minn dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru jgħid li Gvern Laburista ser ikun vuċi soda għaċ-ċittadini Maltin u għawċin kollha. Wiedkom li flimkien mal-bqija tal-grupp parlamentari u l-bqija tal-kabinett se nkunu vuċi soda għalikom. Se nkunu vuċi soda l kull wieħed u waħda minnkom u se ssibuna kull meta ikolkom bżonn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.